ninsabu fit-tieni ġurnata tal-Malta Sajf Tew Design ħabta tas-seba' u kwart 22 ta' Awwissu Tew Design. Qed noqorbu lejn il-post fejn se jtella l-kunċert l-lufe se jdoqqu wkoll għatta gruppi u qegħdin naraw il-pubbliku preżenti fatt qiegħed jersaq viċin il-palk aktar ma nersqu viċin nidħlu u neħdu għadija ta' eżattament x'qiegħed jiġri f'dan il-kunċert. Hawnhekk għandna il-Vini, il-Vini huwa l-bniedem inkarigat bis-security. U wara li tqajna ma daqsxejn atmosfera mill-lidera wak jew sound checks jew nkellet nisma' xi mużika. Minn ftit ieħor neħdu daqsxejn idea qed taraw l-ambjent ta' dan il-post f'Pembroke fejn fl-istess post kien sar kunċert ieħor ta' Malta Sajf simili madwar 4-5 snin ilu. U sa tistgħu taraw l-atmosfera tal-post diġà tidher li hemm attendenza mhux ħażin. Jidher li hemm l-ewwel grupp qiegħed idoqq u qegħdin nidħlu għal din l-idea ta' dan it-tieni jum tal-Malta Sajf 92. Din hija kif taraw bħalissa dan il-ground fejn huwa kbir iżda l-parti tal-kunċert hija proprju fin-naħa fejn bħalissa taraw ix-xemx ukoll. Nimmaġina qed noqorbu lejn il-palk u qed titħlu wkoll fl-atmosfera permezz tal-mużika li qiegħda tindaq. Wieħed issa jara daqsxejn min jista' jkun dan il-grupp li bħalissa qegħdin naraw. Bħalissa naraw il-palk li kellu suppost jiġi armat iżda minħabba aċċident li kien se jweġġa' xi ħadd imma finalment ma weġġa' ħadd, il-palk reġa' sar dak li kien proprju qabel. Bħalissa qegħdin taraw il-grupp Purple Haze li sejrin jibdew huwa l-ewwel grupp fil-fatt tat-tieni ġurnata tal-Malta Sajf. Qed jixrob il-qatra. Taraw il-lelik sarhom. Aktar min-nies tal-bażż. L-atmosfera tal-kampijiet. Le, il-famuż kamp tal-Malta Sajf qed naraw ukoll daqsxejn ta' azzjoni diretta ta' xi stejġu wieħed jitfa' ifliexkun minn wieħed għal ieħor. Il-bieraħ smajna li waqal palk, kif kienet eżatt il-biċċi xogħol? X'ġara? Kont hawn hinn dak il-ħin? Kont. U x'ġara eżatt? Fil-li kien hemm iż-żgħira ngħidu domestic pigs, ħajbdew is-sound check wieħed minnhom. Bl-apparat kollox u f'daqqa waħda. Nizzal għal-isfil. Rigward l-ġurnata għal-Malta Sajf, xtajt? Miraklu li sar, zgur. Ma mużikalment? Mużikalment, ħadna bass tal-ostja ġifiri. Il-benzo ġbuni għalla vola ma saċin segwi jom per s-spirit nħu għuħsib il-kmamar fej kena l-apparat, ma jnili ġbuni personali. Tajjeb, għawek għanna li gbar nemla li għu fil-dinja jidu l-nemlu, vera. Kif irqadda lej, Darek Mawieċ? Darek Mawieċ. Basket
Oqod mawħeġ. Għawnek jek nidħlu ġewwa, nsibu xi ħadd. Le, grazzi ma pejb sigarettin. Xi tgħid fuq l-ġurnata tal-Malta Sajf? Mhux ħażin, jiġifieri, barra l-accident li kellna, għamlek però minni. U l-accident kif ġara eżatt taf? Ma nafx, terremot hekk fil-pad. Terremot, jiġifieri. U lejla l-vanda żejtuna. Nipprova mill-aħjaru, naqgħod rex imma nagħmluk. U s-senjur jekk jgħidilna xi ħaġa x'i jgħidilna fuq il-Malta Sajf ta' dis-sena. Il-tem sabiħ, għalija sabiħ, jem bħalet tem tajjeb, bħalet tem il-konċert. Rapport da tem kittajjeb. Ej, raf, ma xem xem. U da s-senjura, u xitjaj? Insomma, tal-ġen, problema l-ambjant affiċna un. Ġo xem xem. Komplimenti. Tant tal-grupp di Vandals. X'ismu bħalissa? Joseph. U jgħidulu? Xitat. Ma ma taħux gox, xie preferi? Xitat. Xitat. U l-għu da jirgwart il-Malta Sajf, il-kommenti jgħak. Imsom, mu bada ħazin, nu spadaw li spiċa tajjeb. Ma muzikalment tajjeb? Ja, muzikalment tajjeb, sissa ħafna. Tajjeb, tajjeb. Komment wieħed war il-Malta Sajf, xidaj? Nispadaw mu tajjeb, u ħafna. Għajdinna komment rigward il-Malta Sajf da' dis-sena? Nħu bieċer ħafna li d-nejn, flinkim ma' s-summu ma' l-Vandas, li huma parti minn organizzaturi, flinkim ma' Bertu, da' Ġorġi, ta' WMCA. U għasissan il-grazzja u l-għalla sejr kolla sejbu. Kif li spera li kobli għagġunata ta' l-għalkol. Sis, grazzja ben. Għawa kħaj dinna komment, għan u għabni, demar, għek għarres leħarres l-kamera u fotoġonik ħafna. Pol Malta Sajf, xie għaj dinna? Beda b'dizastru. Xattu wahda għan faħu fuq. Kontem fuqin? Eja, kontem fuq metu għajde. Kif ħassejt għek, dak il-ħin li konni jizek? Għawa għamil taħrek. Ma mbagħad ma stax iżomm bilanċ iktar u nsek fuq tajja u għattaj jeans. Għax għalliri. U hija se ħażulek hu. Mela, mela. Mill-qliq. Sponsorjat hija mill-FUS. U rigward il-Malta Sajf kelma waħdek xi tajt. Baż is-solt huma tajjeb. Ħafna tajjeb. Qed tagħmlu l-video tal-Malta Sajf hekk. Kumment rigward il-Malta Sajf. Kif mortu l-biera? Tajjeb ħafna. Kif erru tal-ġen. Intom irqattu hawnhekk. Ej baħa. U kellkom problema tal-elettriku, vera? Iwa, ta' dawl, ma' kenniex dawl. Ġara, għajdilom da' xej ġara zaħt. Marna fitxu dawl, u ma' sibniex minn għammek. U ma' sibniex dawl. Ma' kellkom bozza? Le, ma' kenniex laqas holder. Waqt konsert spaldaw nirridu jisir xie forma oħra ta' bass barra dak mużikali. Allura, u kultant bass fiziku jistaj wassal għal. Għal damage fiziku ġifieri. Kun nasab kulħadd ħagost li reġa' sar il-Malta Sajf għaw tendenza tajba u għadu qasdalhom u għaw tendenza tajba. Nispera ma jkunniex ħesel minn sħabna.
Malta? Iva. Xidilek Malta sabta dis-sena? Sabi ħafna, toġobni ħafna. L-aktar grupp li joġbok sissa? Il-Purple Haze. Purple Haze, uwin? Purple Haze, ikon. Malta sajf, l-atmosfera, xidilek? Tajja, po. Mela, sar, ħabba il-problema li kien għalaw il-park. Rigward il-dera li għamiltuntom il-bira, bħala Empire. Aħna naħseb li marna tajjeb, imma bħala sound ma tantx affettwani tajjeb jien ġifieri. Ġifieri ħassejtu li s-sound xi mod kien batut? Ejja, kien daċej batut. Rigward l-atmosfera li kien hawn min-nies. Bħala l-bira ħana l-ġammur fuq is-sound. Ma tihomx tort mis-sound għax inqala ħafna taħwit u kont fuq għandna ma mitx. L-Empire, sħabek tal-Empire, il-kummenti imma bħala dera ġenerali, x'jgħidu? Le, tajba ħafna. Xi tgħidilna rigward l-atmosfera tal-bira? Bbażjata hu. Bbażjata ġurnata tal-ostja. Kien hemm xi grupp li laqtek aktar minn ieħor forsi jew le? Iva, kien hemm ħafna grupp. Per eżempju semmi n-nies hemm ma tiftakarhomx. Taw dex. Lowzen. Mawxbuni fl-aħħar. Tajjeb jiġifieri l-atmosfera. Ikomplu żjed biex ikomplu mal-lej. Għajtaw, għattaw int? Ej, għar għattaw. Daw kolara, wieħed mill-aktar li bbażja l-bira. Xitaj għar Malta sajf? Ifimni, ma tantx niftakar x'ġara l-bira, imma għad bbażja enormi. Inti tiftakar x'ġara l-bira? Kon f'sakra enormi, però kon naf eżattament x'ġara l-bira. U l-gruppi tiftakar jekk issemmihom nantu Krigal? Fallout fil-bidu. Mbagħad kien hemm iż-żjonaj. Tajjeb, iż-żjonaj. Mbagħad kellimni l-larga ftit, ma niftakrux jiġifieri r-regal. Tiftu? Tajjeb. Mbagħad kien hemm il-Passion Blade niftakar jien, wara kien hemm grupp. Ma nistakrux laqas l-Empire u wara Gowzaw. Gowzaw, kelma waħda li tiddiskrivi l-Malta sajf. Għalija stupend, għaw fejn naqbes mal-art inqak trapu. Naqra trap, jaġbok trap? U tal-ġen. Ti preferi kien hawn xi ħaġa oħra minn flok trap? X'mara. Gras. Usa, mhux ħażin. L-aktar grupp li laqtuk? Kolla bażikament. Ftit li rajt l-ewwel erba' gruppi rajt. L-aktar u l-aktar, x'idejt? Kien hemm il-grupp reggae, ma sex niftakar x'ismu, kellu. Sejonaj. Dak vera tajbin. U l-oħrajn mhux ħażin ukoll. Ġifieri r-reggae hekk. Mhux inti mużika favorita tiegħi r-reggae, imma dak il-grupp ġibni ħafna. X'għandna mutu, x'jgħidulu dak li għandek? Chopper u erja. Chopper. U inti armajtu? Ejja. Inti kont hawn l-bira? Ejja. Il-gruppi l-aktar li laqtuk. U x'isimhom baw? Passion Blade. Il-Passion Blade, dawk daqgħu llum. Le, il-Passion Blade il-bira, llum issa daqgħu il-Purple. Ej, sa ġbuna wkoll, ta' ġew. Dawk huma l-aktar tnejn. Inti rqattaw ukoll? Il-bira ħlem mal-lum iva. Biss ilek tkun mifarra kade ewwel. Da' xejn. Mhux se tixrob xejn 7 up. Xejn 7 up biss. Il-grupp Purple Haze li daqqu qabel u issa għalejkom it-tieni grupp għandin il-lejla. Il-grupp li l-isem tiegħu faċli tiftakru. No name yet. Għalejkom. Get the letter.
Nasillom ix-xogħod f'ekem toħodhom. Mela, il-biss il-flok bil-maqlub, jowle, tajjeb, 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 tajjeb. Il-kumment wara dana il-ġera li kellkom il-lejla, kif ħassejtek? Bel-ilma, għaxajt. Għandix il-ma, fil-dam il-sessjoni bil-ilma. Bene, ma. Le, all right, all-ewel, il-sound kien daqxejnek, fa' kem toqot u ma, mbagħad all right, ġifieri. Bħala turnout tan-nies, issa teħdej sena oħra morna lura, ma. L-importanti l-nis jiddu pjaċir u t-kipettara jiddu pjaċir. L-atmosfera li kena u l-bira, jen kota u l-bira? Le, u kota u għar nof sinar ma t-għu għal-istage, ma kiex atmosfera. Xtira konta, xġera, xtira. Le, konna jiddi għan ibdew il-soundcheck għazot. Bda għamennu bena nizalek bil-mod l-stage un bat għad il-spita. Ma għallin għasħad ma weġġaw. Kaj. Kaj l-apparat. All right, ba. Ma ħadna qata tal-ġenna. Ma jidha li għaw il-bazz, u vera. Bazz, sejja, ma ta' sajf għalek jgħadu. Mela, għankelmu l-sibna l-ġidana. Fakkan nix jisme. James. U jgħidu lek? Ċerna. Ma xlaħjan najdlek? James. James. Mela, James. Ġellek, għarti malta sajf. Mux xasajn nis ħadu bazz, ma sajn aktar nis, per jgħasli da' jgħina ta' xejk mini. Bi, all right. Dilla għal darba, ġejt malta sajf? Jina jgħja. U milli jgħidu lek il-għarti malta sajf tal-passat? Xtaħs, eħ? Dejjem bazzjat. Tal-ostja, tal-ostja. U s-senjorina tajdinna? Tal-ġen. Tal-ġen. Kontu għu l-bira? Ejja, konna. Dimma l-aktar grupp li għagħu? Kolla, xkolla, zbiħu. Il-grupp reggae rajtu? Ejja. Titħob il-reggae, xdellek mir reggae? Tal-ostja. Kelma wahda dwar il-Malta Sajf, xie tajdinna? Tal-ostja, u maw xie sbaħ minnu. Nawil dan assess il-ġurnalistu kol rigward il-Malta Sajf ta' dis-sena. Kien organizzat il-fatt li l-bira nistanejt li peress l-accident li ġara kallu jibda aktar tard ċifieri dik l-unuku. Pija l-pubbliku ma tantx forsi ġibeh ġaru. L-udjanza li għaw l-lum ċifieri l-istess tista' tgħid udjanza tal-biraħ, il-ħoss tal-biraħ kien aħjar minn tal-lum. Rigward il-grupp li kellek ċans tara, xi kumment forsi jew xi grupp l-aktar forsi laqtek? L-ewwel grupp fetaħ ċifieri iktar ħoss kummerċjali qed tifhem numbers li tista' tgħid kulħadd jafhom. Zanoj kienu iktar oriġinali b'ħafna numbers jishom daqsxejn stil iktar reggae milli. Kien hemm il-grupp ta' l-Empire li il-drummer li kellhom Nowil ma rajniex ċifieri u għandhom xi drummer Ingliż. Kellhom il-backing vocalist Ingliża Paula, għandha vuċi tajba ħafna wkoll. Ma laqtitniex ħafna il-fatt li il-vokalista tal-backing vokalista tal-Fallout li avoli għall-esperjenza li għandha forsi il-ħoss ma tax kien tajjeb allura ma tistax tiġġudika ħafna. Qed tibbażjana fil-mezz. Ejja, mhux ħażin, mhux ħadd sadda kemm ġejt. Jien lala ma l-ewwel fuq jiġifieri. Għadda ħosni bħalli snowman jien bħalli sa. Snowman? Ejwa. U xi tilek minn dal-grupp, lajsem. Tajbin ħafna, tajbin ħafna. Naħseb wieħed għalihom ġejt li sied jien. U għall-banda ma dawk biex nitħa. Bira konta hawnhekk rigward l-atmosfera li kien hawn il-bira. Bira ħjar mill-lum. Jiena ma nix qed tandel il-mużika anyway. Diema taċċ għalija. Ġiem tal-ostja. L-aktar grupp li laqtek. Il-Passion Blade, no tal-qajbin. Insomma, kulħadd l-aqwa li kulħadd jew gostu. U inti, li mhux l-aktar grupp li laqtu kull-bira? Kellek xi grupp li laqtek? X'hemm partikolari jew? Kollha. Kollha. Kellhom żon mhux darba kol erba' snin isir. Dan huwa t-tieni jum tal-Malta Sajf, issib bħalissa qegħdin naraw il-grupp li jismu No Name Yet minħabba li sa kemm waslu għal dal-kunċert. Ma kinux għadhom jafu eżattament se jsemmu hekk id-dawl tal-stage tal-Malta Sajf Neo Design u wara il-No Name Yet hawn il-grupp beħedit u mbagħad il-Toxic Shock hemm ukoll il-Vandals, Abstras u anke il-Pale Maneuver. Ngħidu wkoll li l-ħadd imbagħad hemm il-gruppi għadha ġifieri Sagra Morte, Extremity, Biblical Infamy, Forsaken u fl-aħħar Speedy Crusher. Inkomplu b'aktar mill-viċin u mmorru ħdejn il-bank.
Nishtiq ngħid grazzi ħafna lill-grupp li kellha warajna beħedet. Mingħajrhom din ma kienx statistiki u ma kien ma konniex niġbgħu għax telfuna garax għennuna kollox. Ċaċċipa li beħedet dejja. Jiena nsibu bħala four beats beħedet, beħedet band bil-bajt. Issa rridu kien hawn żjed gravi minn hekk wara, ġibeħdet tieni. Ciao, thank you, ħajja tuba. Massimo Sharker, sorry. Il beast, fejnu? Esa nel grupp. Fajtu l-għax ma jġiġ. Għamilni l-għak ġa prat plastik sergeri. Beast, konna għedin għu s-fed. U le għu n-nis, għu għedin. Għu hafla, għu hafla. U kedem xie t-let fajli jtaw, mill-lider għu ġobtaw. U għallu li għal fej għajtu l-beast, ma maħħax na fej wiġbu. Beast, għajtu. Storia si ha vero. Ora c'è tu, e tu bella. Ma! Quando c'è arte qual? Guarda che metà con Kelly. Sì. Erba da smistaj con te fissato col venom. Ho le tapparse sopra skin satanismo, mamma che. Oh, con nada me sias. Oh, che ha guarda ne fansia. Ma kelli xans maħħa, għalu għili l-istoria ta' The Beauty and the Beast. U għenemġi. ċabċej fuħra mela għannu nejmiet. U... ċi semħadu issa? Famuzi. Għarra. Emmis issa, sakem narmawna għara għal-band li jmiz li juma il-beheded. Nishtiqkom illi tatu applaus in the meantime għal nis li għanna fuq il-sound, ġifiri l-Bruno u l-Tony Scott li l-u għaw jer u fafnara sabiex entallaw il-Malta sajf. Nistennew għom għal najdu l-kom. Kom proset il-min organizzam għannax għonni nistennew xie attivita. U proset il-grupp li s-sa d-dajin kif suppost. U l-herstel ta' xajnik. Dika mux xanaj l-ek fuq għanna xkiku kunaw ħafna bħali. Għamma għada s-sahbet inna t-tġri bħalissa. Ma t-tġri xie xaw id-lam, ma kiku jġalu. U kena u xie kien it-tonna, bada jibżam imna. Kuna xie l-għalam ma għal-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 
Ciao, ma. Simon. Issa membru taż-żona, jiena żgur kellimna wieħed mill-esperjenza tiegħek il-biera. Darġen, mel. Darġen ħafna darġen. Kif ħassejtkom bħala format ta' tliet ġimgħat? Tajjeb ħafna. Tajjeb ħafna nispera pawsa jinek kif morna. Hawnna qegħdu wara l-palk għandna fit-tmiem dan il-video li kien jitratta intervisti, ma' dak kollu li ġara fit-tieni jum tal-Malta Sajf Neo Design. Video b'tifkira illi jaddi kem jaddi żmien żgur illi se jkun xi ħaġa li wieħed japprezza. Grazzi l dawk illi tawsihom għal Malta Sajf Neo Design organizzat mill-YMCA.
Nfakru l-Malta sajf it-tella matul il-21, 22 u 23 ta' Awwissu 92 ġewwa Pembroke. Issa ħajdoq grupp ieħor l-isem ta' Beheaded, iżda ma nafx kemm se jkollna ċans li b'xi mod narawhom. Biss ħadna gost naraw ħafna mill-karattri ta' dina s-sena fil-Malta sajf. Let's get off on.